Neħtieġu l-ħaddiema barranin jekk tridu tieħdu l-pensjoni. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat lill poplu Malti ftit ta' xhur ilu. Jafu, qed iħallsu l-bolla u mhux ħajkwalifikaw għall-pensjoni. U x'ħajispiċċaw jagħmlu? Qed iħallsu l-bolla mingħajr ma jieħdu pensjoni u allura meta tisma' min jgħidlek għala il-bibien marriduhom xkeċċihom il-barra. Ħafna drabi dak li qed jirraġunek taf x'qed jgħid waħdu mingħajr ma jaf marriċ il-pensjoni tiegħi. Nifhem l-argumentazzjoni ta' min jgħidlek isma' il-kirjiet qed jolew wisq. Qed naqblu li hemm problema, imma bagħad jgħidlek tibnix iktar. Mela fejn ħadd qiegħdhom dan nies. Allura nerġgħu mmorru lura, mela keċċil kulħadd il-barra. Mela nċekknu l-ekonomija. Mela jerġa' jkollna problema tal-pensjonijiet. Mela issa nerġgħu nibdew nitkellmu illi kulħadd jibda jirtira ta' 68 jew ta' 7 sena. Mela issa nżidu l-bolla għal Maltin u għall Lawċin. Din hija kollha katina waħda. Jekk trid il-laħma trid tieħu l-għadma u mbagħad ukoll fl-aħħar mill-aħħar ħabib tiegħi. Fl-aħħar snin pajjiżna ra numru rekord ta' barranin jiġu jaħdmu f'Malta bil-pressjonijiet kollha li dawn qed joħolqu mhux biss fuq l-infrastruttura tal-pajjiż imma anke fuq il-poplu Malti. Reċentement il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus Clyde Caruana qal li pajjiżna jeħtieġ iżid 10,000 barrani ieħor din is-sena. Mistoqsi mill-programm Net Live jekk din iċ-ċifra hix sostenibbli u jekk hux se nġibu aktar ħaddiema minn dan l-ammont, Clyde Caruana naqas milli jagħti ċifri eżatti. Sostenibbli din is-sitwazzjoni, mhux qed nitkellmu fuq l-infrastruttura u mhux qed nitkellmu fuq kemm għandna bżonn skejjel u toroq u sistema ta' dranaġġ li diġà kollox qed tikrolla, imma ma dak ix qed tgħid inti li qed bħala numri. Sewa. Mur ta' sliema u tkun taf ir-rebus li hemm. Imma dak hemm bżonn investiment. Bħala numri. Jiġri aħna qegħdin naħsbu biex kull sena ħanibqgħu nimportaw dawn l-ammont ta' numri. Issa kif weġibtek fil-bitu? Ma nerġgħux induru lejn il-fatt ta' x'qed jagħmel il-privat. Jien nixtieq nisma' x'inhi l-policy tal-awtoritajiet tal-Gvern ta' Jobs Plus. Kif weġibtek fil-bidu? Kollox jibqa' sostenibbli sakemm l-ekonomija tippermettih. Il-preżentatur staqsa liċ-Chairman Eżekuttiv ta' Jobs Plus jekk hemmx limitu jew pjan dwar dawn il-ħaddiema barranin. Imma na threshold. Mhix kwistjoni, nistgħu nifilħu miljun u 200,000 ruħ. Hija kwistjoni. Le, mhix qed ngħidu qed tindirizza li xi b'mod ħażin. Hemm pjan Clyde. Iżgur li hemm pjan tal-mod kif qed tikber l-ekonomija. Il-pjan huwa l-ekonomija fuq in-numri. Skont statistika ta' Jobs Plus fl-2012, f'Malta kien hawn madwar 11,200 ħaddiem barrani. Illum dawn jammontaw għal 64,000, bin-numru żgur li se jaqbes is-70,000. Tul l-intervista Robert Cremona saqsa wkoll dwar iċ-ċifri dejjem ikbru ta' persuni jaħdmu fiċ-ċivil. Tajjeb illi wieħed qabel jgħid isma' jiżdiedu n-nies mal-gvern, issir analiżi u naħseb għalli għadik ikun hemm bżonn programm waħdu bissa biex naraw iż-żieda fejn qed tkun u wieħed jista' jiġġustifika biż-żieda fis-servizzi li jkunu qed jingħataw. Karwana ġie mistoqsi wkoll x'setturi ġodda qed jinħolqu għal ħaddiema Maltin, fejn b'sorpriża semma biss il-manifattura u l-qasam finanzjarju, setturi li ilhom snin li twaqfu minn gvernijiet preċedenti. Din tas-setturi ġodda insibu naqgħu mistoqsija interessanti għas sempliċi raġuni. Il-manifattura, neħdu l-manifattura. Il-manifattura ilna nafuha kif inhi minn tal-anqas 300 sena. Mhux Malta, fil-Ingilterra, fil-Rivoluzzjoni Industrijali. Bi Clyde Caruana jibqa' ma jsemmix imqar settur wieħed biss li nħoloq minn dan il-gvern.